Kem għandek żmien? 25. Meta hi l-aħħar darba li qerrejt? Bħallum ġimgħatejn għax konna rtir is-seminarju. Minu Kristu għalik? Kristu huwa l-ikbar ħbib tiegħi. Huwa wkoll Alla tiegħi, jiġifieri dawk qed ngħid flimkien ħa minnu Ġesu għalija llum. Kif tħossok illum meta tħares lejn l-ordinazzjoni tiegħek? Naħseb illi jekk inħossni ħafna ferħan u ftit imbeżża. Xi jbeżżek fil-ħajja ta' qassis? Il-fatt illi għal dejjem jiġifieri dik kont naħseb fuqha tul is-seminarju u llum il-ġurnata wkoll insibru naħseb fuqha fatt li qassis għal dejjem. Xtaqt ikollok familja tiegħek? Ejja, xtaqt li jkolli familja tiegħi, għandi familja tiegħi. Għaxet għandi nis jiġu minni, għandi l-om il-missieri, għandi ħafna nis oħrajn li jiġu minni. Però fl-istess ħin ukoll għandi l-familja differenti llum. Għandi l-parroċċa tiegħi illi jiena nservi fiha. U hemmhekk dawk huma n-nies, hemmhekk huma l-familja tiegħi. Minnu l-qassis? L-qassis huwa xi ħadd illi jimxi magħna. Kull wieħed waħda minna għandha din is-sejħa li nsiru qaddisin. Issa l-qassis għandu dan task partikolari kien sejħu l-wek illi jgħinna f'din il-mixja permezz tas-sagramenti primarjament, imma wkoll permezz tal-kelma tiegħu, permezz tal-eżempju tiegħu. Għalfejn għandna bżonn il-qassis illum? Il-fidi, it-tama u l-imħabba. Id-dinja għandha bżonn il-fidi. Jiġifieri l-qassis kun xi ħadd ta' fidi, kun bniedem ta' fidi f'nofs il-poplu, f'nofs id-dinja. It-tieni it-tama. Kultant naqtaw qalbna minn ħafna affarijiet, id-dinja tippretendi ħafna minna, l-familja tippretendi ħafna minna, il-ħbieb, ix-xogħol. U l-qassis jista' jkun dak ir-raġġ ta' tama, ir-raġġ ta' Alla, ta' tama li hekk jidher f'nofsna. U l-aħħar waħda hija l-imħabba. Il-ħajja tal-qassis għandha tkun ħajja ta' għotja, ħajja mogħtija l-oħrajn. Issu bħal imħabba illi mhix interessata, imħabba li qed tingħata b'xejn biex ngħidu hekk. U dik nittama li tkun il-ħajja tiegħi wkoll. Seminary Vocation Center.